Waqt roundtable li saret is-sibt filgħodu mill-Għaqda Repubblika ġew diskussi fil-profond l-20 proposta għal Repubblika Nadifa bħala parti mill-attivitajiet marbuta mas-sitt anniversarju mill-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Lan ta' dawn il-proposti huwa proprju sabiex id-demokrazija terġa' tirrenja f'pajjiżna kif ukoll sabiex pajjiżna jkun jista' jeleb l-isfidi emerġenti li jilna nafu bihom iżda l-gvern ta' Roberta Bela qatt ma ħa azzjoni fuqhom. Fost is-sfidi li semmew issemmit l-isfida tal-korruzzjoni, sfida li s-soċjetà qed taraħħa kullimkien inkluż fil-gvern ta' Roberta Bela kif ukoll fl-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Fil-fatt waħda mill-proposti hija li titwaqqaf aġenzija bir-riżorsi kollha meħtieġa kif ukoll bil-poter li tiġġieled il-korruzzjoni. Dan għaliex il-Kummissjoni Permanenti kontra l-Korruzzjoni mhux qed taħdem. Waqt din id-diskussjoni, Repubblika saħqet ukoll fuq l-importanza tal-liġi kontra il-kriminalità organizzata, liġi li tikkriminalizza l-assoċjazzjoni mafjuża. Fil-fatt, fost il-kelliema kien hemm il-parteċipazzjoni ta' Chiara Di Gaetano minn Libera li hija assoċjazzjoni kontra l-mafja fejn qalet li huwa importanti li l-mafja tiġi kriminalizzata. Apparti minn hekk, il-proposti xedu dar fuq l-importanza ta' riforma tal-Parlament biex jingħata l-għodda u l-indipendenza biex jassess u jrażżan l-imġiba tal-gvern, kif ukoll li l-membri parlamentari ikunu full-time. Għaldaqstant, Repubblika saħqet li hemm bżonn bidla fil-kultura ta' pajjiżna, kultura ta' legalità kif ukoll tas-sewwa.